Lejlet il-Malta Summit, il-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqa' mal-President tal-Litwanja Dalia Grybauskaitė. F'Kassilja l-Prim Ministru Malti rimarka li għalkemm jidher li l-Mediterran u l-isfid li jġib miegħu huma l-prijorità, dan ma jnaqqas xejn mill-importanza ta' dimensjoni politika tal-pajjiżi tal-Lvant. Filwaqt li ż-żewġ mexxejja qablu li Brexit se tkun sfida ewlenija fix-xhur li ġejjin, il-President tal-Litwanja referiet għall-isfida tal-immigrazzjoni illi wkoll qed taffettwa lil pajjiżha. F'dan il-kuntest innotat l-effiċjenza li biha Malta tindirizza din ir-realtà. Qalet li l-Presidenza Maltija ġiet fi żmien fejn id-dinja ġenerali għaddejja minn ħafna taqlib u s-sigurtà internazzjonali għandha tkun priorità. Hawnhekk iddeskrivet lil Malta bħala l-pajjiż tajjeb biex jgħin isolvi l-isfidi. Hija ringrazzjat lil Prim Ministru Malti tal-ħin li sab f'ġurnata meta propju fiha qed isiru l-aħħar tħejjiet biex il-ġimgħa pajjiżna jilqa' 28 kap ta' stat tal-Unjoni Ewropea għal Malta Summit.